Il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija qal li bil-passi li kienu għedin jagħmlu flimkien fil-Partit Nazzjonalista beda jirnexxielhom. Delija tal-ewwel reazzjoni tiegħu seba' sigħat wara li sar magħruf li l-Partit Nazzjonalista ġarrab l-ikbar telfa fl-istorja politika u tilef it-tielet siġġu. Passi fejn konna qed nuru li meta naħdmu flimkien kienet jibda jirnexxilna. Dikjarazzjoni li tfakkarna meta l-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil tilef l-elezzjoni ġenerali li għaddiet b'maġġoranza ta' 40,000 u kien qal li xelf jamma. Delija qal li kien hemm deficit ta' voti. Kien hemm deficit ta' voti li għatem u dan kiber. Il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija konferma li se jibqa' jmexxi l-Partit Nazzjonalista, anki jekk kienu li wassal il-Partit Nazzjonalista l-ikbar telfa fl-istorja politika tal-Partit Nazzjonalista, li qal li minkejja t-telfa baqa' tieni l-ikbar partit. Nibqgħu nagħmlu dak li konna qed nagħmlu fl-aħħar xhur. Maħniex ħanitilqu u nabbandonaw. Wara l-Kap Nazzjonalista Adrian Delija għamel bħalma għamel Simon Busuttil 5 snin ilu u mar is-sala tal-att tal-voti fin-Naxxar fejn hemmhekk reġgħet li mhux se jirreżenja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.